Tard it-tnejn filgħodu saret l-awtopsja fuq il-katavru tar-raġel ta' 54 sena li ssib daħal l-isptar ta' Għawdex b'infezzjoni serja f'wiċċu u spiċċa jitħalla l-bosta sigħat jistenna fit-taqsima tal-casualty tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex immexxi minn Stewart Healthcare u sussegwentement miet fl-istess sptar wara li l-mikrobu daħħallu f'demmu u nfirixlu ma' ġismu kollu. Din l-istorja xokkanti kienet żvelata l-ħadd filgħaxija mis-sit netnews.com.mt wara li r-raġel kien mar l-isptar ta' Għawdex b'infezzjoni f'wiċċu. Kollox jindika li l-mikrobu li kellu r-raġel f'wiċċu daħallu fid-demm u żviluppalu ma' ġismu kollu. Ir-raġel miet il-ħadd filgħodu u bil-mewta tiegħu kienu infurmat il-Pulizija tad-Distrett immexxija mis-Superintendent Morris Kurmi li bdew l-investigazzjonijiet. Dan il-każ xokkanti kienet marfa wkoll il-Maġistrat tal-Għasa Joanne Vella Kuxkiri li ordnat li ssir awtopsja fuq il-katavru tal-vittma. Ħatret ukoll diversi esperti biex jgħinuha fl-inkjesta maġisterjali. Qed isir ukoll inkjesta interna fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex kif ikkonferma l-Ministeru tas-Saħħa. Din il-mewta l-arrieda ħażet l-qraba tar-raġel li kienu jafu li daħal l-isptar minħabba ġieħ f'wiċċu u ġieħ li wassal l-mewta tiegħu, probabbilment għax tħalla l-bosta sigħat jistenna fil-casualty. L-awċin li tkellmu ma' Netnews qalu li huma mħassba ħafna dwar it-tip ta' kura li qed jingħata f'Għawdex, hekk kif kollox qed jindika li l-kwalità tal-kura fl-isptar immexxi minn Stewart Healthcare marret lura ħafna. Il-vittmi ta' din is-sitwazzjoni huma l-pazjenti għawċin li mhux qed jingħataw l-aqwa u l-aħjar kura għal saħħithom. Nifhmu li fl-investigazzjoni tagħha il-Pulizija f'Għawdex diġà bdiet tibgħat għan-nies biex tiġbor aktar informazzjoni importanti madwar din il-mewta serja.